Waqt ma streli f'taslim għal kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech appella lil poplu biex ma jabbandonax lill-Art Welidu fil-mument tal-bżonn. Għalli b'vot favur il-Partit Nazzjonalista l-elettorat ikun qed jivvota lih stess għall-familja tiegħu u għall-futur aħjar fid-dawl ta' dak kollu li għaddej fil-pajjiż. Dr. Grech qal illi se jkunu qed jitressqu l-qorti persuni li okkupaw karigi għolin f'Kastilja u se jaffaċċaw akkużi b'tixħim u korruzzjoni. Semma wkoll akkużi fil-konfront tal-eks Ministru Edward Scicluna u qali hu ta' tkexkix meta wieħed jikkunsidra li llum dan jokkupa kariga ta' Gvernatur tal-Bank Ċentrali. Sostna li dan hu ta' għajb għall-poplu Malti. Il-Kap Nazzjonalista qal li ftit ġimgħat wara li tela fil-Gvern il-Partit Laburista kien jidher ċar għaliex tela. Sellem lil Godfrey u Marlene Farrugia li qal pruvaw jieqfu lill-Gvern imma telqu meta raw x'kienet ir-roadmap tal-Partit Laburista. Dr. Grech qal li flimkien ma' dawn kien hemm oħrajn, iżda semma li kien hemm ukoll min qal li inxtara flok waqaf għal dawn l-affarijiet. Semma l-kritika tal-opinjonista Desmond Zammit Marmarali f'artiklu qal biex in-nies ma jivvotawx lil Partit Laburista, qal li l-Prim Ministru huwa bla sinsla għax jiddefendi l-indifensibbli u li jafx fiha l-inkjesta u għalhekk qal li qed iħejji d-difiża tiegħu biex jinfluwenza l-opinjoni pubblika. Dr. Grech qal li l-Prim Ministru qed jgħid lill-poplu biex jagħlaq għajnejh għall-iskandli għax dawn huma irrilevanti għall-Unjoni Ewropea. Qal li l-poplu Malti mhux se jinxtara biċ-ċekkijiet għax qal li l-poplu jaf fejn hu ssewwa. Il-Kap Nazzjonalista qal li min ma jivvutax iħalli d-destin tiegħu tal-familja tiegħu fidejn min ittradih. Kompla jgħid li prova ċara li l-passat politiku tan-nies ma jagħmilx differenza għall Partit Nazzjonalista u dak li snin ilu u stess ta' isem Miriam Spiteri de Bono biex issir President tal-pajjiż u mbagħad appoġġa. Il-Kap Nazzjonalista temm jitkellem dwar iż-żgħażagħ u qal li dawn qed jifhmu li dak li qed jiġri Malta mhuwiex dak li jemmnu u ħolmu. Sostna li l-Partit Nazzjonalista li żgħażagħ mhux makjetti u reality shows sejtihom imma opportunitajiet li joffri pajjiż Ewropew.